Għanitkellem fuq esperienza tiegħi personali. Taf kemm Jason Azzopardi dikin jgħid isma' Hansi Runafu il-profondità tal-korruzzjoni, tal-relazzjoni bej il-kriminalità u l-istat. U kulħadd jgħid min jaf biex ġej. Imbagħad meta toħroġ fil-gazzetti qisu qed jagħmlu rapport għat-temp. Għax hekk jiġri, għax ma nirrealizzawx l-implikazzjoni tagħha, però darba kienet fuqi. Meta kont qed inlesti l-ktieb Murder on the Malta Express li tkellimna fuq qabel. Jiena u l-kollegi tiegħi konna nafu li Jürgen Fenek huwa s-suspettat tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. U ntlabna ma ngħidux fil-ktieb. Intlabna ma ngħidux. Intlabna ma ngħidux għaliex essenzjalment dak kien jidħol kien jgħix jisu muxu. U l-korruzzjoni fil-pulizija kienet tassigura li ma jiġix arrestat. Min intlabt? Intlabna biex ma ngħidux. U il-raġuni li ma nagħtuhiex huwa li effettivament qed ngħidulu, isma' inti qed fil-periklu, aħra plem, jekk ngħidu li. Però inti qrajtu l-ktieb, meta taqrah il-ktieb u tara daw il-karattri kollha, finalment tarana nażżeraw għal fuq mingħajr ma nakkużawh. U l-mod kif nażżeraw għal fuq huwa mistoqsijiet li saqsejtu jien. Jien ktibtlu mistoqsijiet, għatlu tista' tispjega li kif Alfred De Giorgio dali qatel il-Daphne Caruana Galizia allegatament. Daħal b'nofs miljun euro l-każinò tiegħek u ħareġ bihom kważi kollha. Għax ħadd ma jidħol baxalliri il-każinò u joħroġ baxalliri. U dal-persuna suppostila unemployed mill-81. U tista' tgħid li meta kellek tagħmel it-test tal-provenjenza tan-nofs miljun tiegħu, kif ikkonvinċik li dan-nofs miljun lira kex, miljun euro, nofs miljun euro kex, kienu tiegħu u ma kienux illeċiti. U t-tweġiba tiegħu ma weġibniex u qabbad l-avukati tiegħu, ħafna retorika intimidatorja li tkun tibża minnhom dawn l-affarijiet. Ma tiktibx. Fortunatament kelli pubblikatur miġnun biżejjed Joe Mizzi li ma beżax laqqas u pubblika. Però waqt li dak l-account naf jien, kienet jagħmel xi ħaġa oħra li ma kontx naf biha, u mbagħad ħarġet mill-leaks miċ-chats tat-telefon tiegħu. Da jikkomunika mar-regolatur tal-Gaming Authority, Heathcliff Arruġa. Right? Dan huwa li nħallsu aħna mit-taxxi tagħna. Biex jassigura li ma jkunx hemm ħaxi fil-gaming. Alright? U dan jgħidlu smandi dal-mistoqsijiet minn dadelija. U da jgħidlu Heathcliff Arruġa l-uffiċjal tal-Gvern ta' Malta. Għodlu attent il dak, għax dak delija ver waħdar. Ara, ħanni niprepara lek ir-rispostijiet. Għalli ma ntuhom x'affarijiet u jħan qatt attent fuq l-inspections li ħanamlulek biex ma nagħtux affarijiet il dawk ta' Daphne. U meta tgħid hekk tirrealizza. Meta tgħid li dan qed jinkwita fuq kif Jürgen Fenek sa jagħti t-tweġibiet tiegħu fuq il-każino tiegħu. Qed jibża li jiddejqu dawk ta' Daphne. Dak l-imġinen li kienu jagħmlu l-bħali, l-vigils kull xahar. Għaliex? Għax ħid li Farrugia jissuspetta. Illi l-persuna li tikellem diġa qatel ġurnalista. U waqt li jissuspetta li l-mini tikellem li diġa qatel ġurnalista, jitkellem fuq ġurnalisti ieħor jgħidlu qgħod attent minnu dak għax dak veru waħdar. U meta qrajtha di fis-Sunday Times fil-faċċata għajli x'jibqa' minnek. Li dal-uffiċjal tal-istat imħallas mit-taxxi tiegħi. Alright? Qed jitkellem ma' xi ħadd li għandu raġuni għalfejn jissuspetta li diġa qatel ġurnalista u jafżah biex joqgħod attent minni għax jien ġurnalista aħdar. Alright? Issa dik kienet fuqi personali. Alright, rajna ħafna affarijiet miċ-chats ta' Jürgen Fenek illi ma jkunux fuqek personali u allura tajtu jiena mhux kollha xorta, hekk tajt kollha xorta, jiva kollha xorta. X'kollha xorta hu? Fej qatt kellna daw jinnaf, Jürgen Fenek kellu l-każino qabel f'iżmin nazzjonalisti wkoll. Ej, all right, imma dak tip ta' arranġament, fej kellna bħalu. Ħanajlek xi ħaġa ta' biex tara meta nitkellmu fuq mafja mhux nitkellmu għal xejn. Diknar li arrestaw l-Jürgen Fenek, la Siċilja, l-Italja, għamlu background check fuq, kellmu il-prosekuturi Italjani. U l-prosekuturi Italjani għallu l-omar, dan hija fuq il-lista dejlinga l-indagati tagħna. Fuq investigazzjoni fuq match fixing, fuq korruzzjoni mafjuża, ilu fuq dik il-lista li sbaħ sentej. Però aħna biex nittuħ in-notifika, Malta ma nistgħux imorru aħna, irridu nużaw il-Pulizija Maltija għax hemmhekk għandhom ġurisprudenza. U daw għal sentej kienu jibatulhom lura r-referta Porto Mazo edress għannun.
Mbagħad tirrealizza li l-kap. L-ikbar binja tal-pajjiż kien għadha tiżmin. Mbagħad tirrealizza li l-kap investigatur, Silvio Valletta. Alright, il-kap investigatur li ma jwassalx dik il-referta għax id-dress annun. Ma ngħidx litteralment jiekol il-kirxa għax jitkellem fuq il-karbonara fil-ċezz. Alright, kien jiekol il-karbonara ma Jorgen Fenech. U waqt li l-investigaturi daw li ma jipproteġihom ħadd li qed insemmilek jien, daw l-ispetturi ta' kuxjenza, jgħidu lill-boss tagħhom lil Jorgen Fenech, lil Silvio Valletta. Isma' naħbu li Jorgen Fenech. Mingħajr ma jgħidulhom da jsifer ma' Jorgen Fenech biex imur jaraw il-futbol flimkien u jħallas Jorgen Fenech. Allura meta l-affarijiet kienu jinżammu mistura l-ħafna żmien, biex inpoġġik f'perspettiva, all right? Kif sirt naf jien u l-ġurnalisti kollegi sħabi illi Jorgen Fenech kien suspettat. Għad nitkellmu bej Ġunju u Awwissu tal-2019, sentej wara li nqatlet Defni. Il-pulizija kien ilhom jafu minn Marzu tal-2018. Ħames xhur wara li nqatlet Defni, għax wieħed mill-qattiela għallhom irid inkellimkom. Allum jena naf min qabbat lilna. Qabbat lilna da t-tizju li kien taxi driver Porto Mazo. Xaħat, sena u nofs wara, rakkonta li dil-istoria. Jena taxi driver Porto Mazo. Porto Mazo. Madonna, Jorgen Fenech. L-elektrogas. Mill-ewel ta' salalija. Daw il-pulizija f'April marru jiċċekjaw dali semmilhom il-Melvin Tewma u sabu li dak kiteb it-testment tiegħu kellu 38 sena. Kiteb it-testment tiegħu dik li arrestaw l-għada li arrestaw l-Alfredo Giorgio. Ma kiteb it-testment. Da se kien, però ma kienx hemm arresti, ara l-impunità. Da għatel ġurnalista, poġġi li lek innifsek flokna. Poġġi li lek innifsek flok il-familja ta' Defni. Poġġi li lek innifsek flok Jason Azzopardi. Poġġi li l-għamsek fuq dawk l-ispetturi tal-pulizija. Illi diġa minn jien iktar tard, però uħut minnhom, il-pulizija żgur, minn April ta' 2018, jafu l-suspettat Jorgen Fenech. U b'maniġġi, eċetera, eċetera. Diġa wasalna Ottubru tal-2019 u għadu mhux arrestat. Għadu qisu mhux hu. Kemm issir pedikolu? L-arrest ma sarx interament għax kien hemm għawiet mal-inji fil-korp, jo għax kunet jipruvaw jizblu iktar evidenza, biex kolom kas iktar sot. Kombinazzjoni ta' ħafna affarijiet, pero ħaġa nista' ngħidlek. Waqt li kien suspettat Jorgen Fenech imur il-birthday party ta' Joseph Muscat il-Girgenti. Among the select few, mistieden għal-birthday party. Għajdli int, uffiċjal żgħir li titmur taħseb għall-familja, all right, fil-prosekuzzjoni u fil-security service u fil-pulizija. U tara l-konnessjonijiet li għandu dak. U tara l-konnessjonijiet mhux għax għandu l-ħbieb jew għax sinjur, għaliex mistieden intimu għall-birthday party privat tal-Prim Ministru. Għajt li meta tkun taf li qed tmiss ma' daw il-forzi. U għandek this knowledge. Kemm taħseb, kemm ipperikolużu dak li naf jien. Il-Defni għax kienet sa tkun taf bl-emails tal-elettrogas tajruha min-nofs li x jagħmlu li. Għamlu għal dik qoddim għajnej kulħadd li ma jafni ħadd x'jagħmlu li. U Jason Azzopardi dik il-knowledge. Burst, you know, he's bursting to tell us. U dak li għamlu essenzjali għax kultant fl-istorja tal-aħħar erba' snin, l-outbursts tiegħu ipprovokaw konsegwenza. Wara ħarġet l-informazzjoni. Bil-ħiel li ta'u, eventualment mbagħad sirna nafu iktar. Jiena għatlek hemm affarijiet li ma nistax ngħidlek. Jorgen Fenech biex wara pligli minn nofs ma waqafx bċett ma ħidli Farrugia. Għamel iktar. Ma nistax ngħidlek xiex, għax ma nistax ngħidlek kif sirt naf. Għaliex il-proċess għadu għaddej. Imma mhux xi ħaġa tal-waħx li l-proċess għadu għaddej. Li dal-pajjiż l-iktar reat gravi mill-indipendenza lagħu. Għaliex mhux għax qatlu l-Defni, għax omiċidi kien hawn oħrajn. Imma għaliex dal-pajjiż
irrealizza b'dak li qtil l-infiltrazzjoni mafjuża fl-istat. U qed nittrattaw ħisna maħniex mhux aħna. Għaliex iktar mandumu nagħmlu hekk. Iktar indumu ma nibdew infiqu. Iktar ma nkunu ma jkollna bżonn, iktar ma ngħidu ara. Dan li ġara, ejja nwaqfu l-ispin. Dawn huma l-fatti. Dawn huma fatti issa determinati minn qorti. Iqaf prova teddidni għax qed ngħid hekk għax għadu preżunt innoċenti, hemm teddida kostanti mill-avukatura tiegħu. Illi dali qed ngħidlek jien. U da sa jispiċċa fl-evidenza tagħhom, right? Jippreġudika l-ħtija tiegħu. U li allura d-dritt tiegħu għal smih xiera huwa preġudikat b'dak li qed ngħidlek jien u b'dak li qed ixxarr dar inti, u allura dan ħaqqu jimxi. Ħaqqu jiżu ma ġara xejn. Imma skużi, kieku għaddew sitt xhur mill-arrest tiegħu, toqgħod kwiet, imma kull ġurnata li rridu noqogħdu kwieti issa, jinħallu dal-pajjiż ikompli jegħreq.